Il-bniedem din natura huwa affaxxinat bil-passat, sew jekk storja ta' pajjiżu, għajdut ta' dati jew xi rakkonta l-qraba li jieħu lil dak li jkun lura fi żmien. Dan l-interess għall-passat jiġġenera eluf ta' euro fl-industrija tal-festini tal-mużika b'temi tal-passat. Skont is-soċjologa Maria Brown, it-tendenzi li nigglorifikaw il-passat huma parti mill-istint tagħna. Għaliex meta tmur lura għall-passat, wieħed jifhem iktar l-eruq tiegħu u l-eruq itujna sens ta' identità. Jiġifieri fil-waqt li aħna nkunu qegħdin nigglorifikaw dak is-sens ta' identità, fl-istess ħin qegħdin nigglorifikaw lil nfusna. Hija boost ta' self-esteem kullum il-ġurnata b'terminoloġija aktar user-friendly ngħidula. Din it-teorija soċjoloġika timmanifesta ruħha fil-mod kif ċertu festini jew attivitajiet soċjali b'temi tal-passat jirnexxilhom ibjaw il-biljetti f'temp ta' sigħat. Meta jiena 20 sena wara għandi opportunità tieqa żgħira li għal ftit żmien nidħol hemmhekk ġo dik l-esperjenza ara l-ftit sigħat, supply and demand, is-supply ta' dik hija baxxa mela iktar ħajkolli inċentiv biex dik il-ħaġa nerġa' ingawdiha. Dr. Brown qalet li l-imħabba speċjali għall-passat timmanifesta ruħha wkoll fil-mod kif inżommu r-ritratti fil-monumenti illi nibnu madwar il-pajjiż u anke l-famuża Tan Year Challenge illi kellna ftit ilu. Peress li l-passat jagħtina sens ta' identità qawwija u jagħtina ħafna sens ta' tifsira fil-ħajja, diffiċli li ma nsibux ritwali, tradizzjonijiet, avvenimenti illi mhux biex ma jorbtunix mal-passat. Teorija soċjoloġika li żgur tinżel tajjeb mal-organizzaturi tal-festini tal-mużika ta' xi deċenju fil-passat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.